Il-primawla tal-Qorti Ċivili sede kostituzzjonali preseduta mill-imħallef Tony Abela ordnat lill qorti tal-Maġistrati biex fi żmien żewġ seduti oħra il-prosekuzzjoni tagħlaq il-provi tagħha dwar l-allegat skandlu taż-żejt, każ fejn allegatament kien hemm tixħim fix-xiri taż-żejt fuq perjodu ta' 12 sena bejn is-sena 2000 u l-2012. Wara żewġ seduti ordnati mill-imħallef Abela l-kompilazzjoni tal-provi mill-prosekuzzjoni se tkun qed tiġi magħluqa. Il-qorti ordnat dan f'deċiżjoni l-ġimgħa filgħodu waqt kawża miftuħa minn Tancred Tabone akkużat ewlieni fl-istess każ u li dwaru tressaq l-ewwel darba lura fl-2013 mhix li b'numru ta' akkużi u reati li allegatament saru waqt li kienet jokkupa l-kariga ta' chairman tal-Ena Malta. Rapporti fil-medja kienu żvelaw numru ta' invoices u emails li jindikaw sistema ta' commissions allegatament imħallsin minn George Farrugia lill-istess Tabone fost oħrajn. Minn barrek kien ġie żvelat kif l-istess Farrugia kien saħansitra ddiskuta l-ħatra ta' Tabone qabel sar chairman mal-Ministru dak iż-żmien responsabbli Austin Gatt. Il-Gvern ta' Lawrence Gonzi kien ta' maħfra presidenzjali b'diversi kundizzjonijiet lil Farrugia biex jikxef kollox brabta mal-każ, madankollu 11-il sena wara li Tancred Tabone u oħrajn tresqu l-qorti, il-każ għadu pendenti. Fil-fatt, il-ġimgħa filgħodu Tabone nata 7,000 euro f'danni e kif instab li d-dewmien fil-kawża kiser id-drittijiet tiegħu għal smieħ xieraq tant li ilu mill-2013 blassi tiegħu friżati fost oħrajn. Fis-sentenza tiegħu l-imħallef Abela nnota kif fuq 11-il sena saru aktar minn 60 seduta u li f'aktar minn 50 minnhom ma sar assolutament xejn jew kien hemm biss progress żgħir. L-imħallef innota wkoll il-portata ta' din il-kawża li saħansitra ħolqot kontroversi nazzjonali, madankollu rimarka kif ma' żmien din spiċċat waqgħet f'bir ta' skiken u sfat minsija minn kulħadd. Fis-sentenza tiegħu l-imħallef innota wkoll l-aġir passiv ta' Tancred Tabone quddiem dan id-dewmien hekk kif naqas milli jiġbed l-attenzjoni tal-qorti dwar it-tul li kienu qed jieħdu l-proċeduri. Dan saħansitra anke waqt li wħud mix-xhieda kienu qed jiġu nieqsa.